fajnej moħi jistejqed kull xien narat il-ġmara fil-modi għawartu sar kienet missejħa dik li l-qalb tam tixtieq fjamma li turi triq sara ħarnis flimkien qalbi sara ħartan f'ta' żmien bdejna bħal-ħbib sibna lilha b'gawdija ġenna għalina tnejn sara ħarwar tal-żmien nisma' lilku fil-bogħod sa tmiem lilek ħabbejt qalbi għawaldejjem lilek u bħalek xejn għandi kullana ta'tik kull xinti bissem nisa kull inkwit it-torotana miksija fju għatini dejk u ħalli d-dinja tum il-kwik kibżar li jafu bl-isma ġejjien ingawdu hintu jien saħħar nis flimkien qalbi saħħar ta' żmien bdejna bħal-ħbib sibna lilha b'gawdija ġenna għalina tnejn sara ħarwar tal-ġnien nisma' lilku fil-bogħod sa tmiem lilek ħabbejt qalbi għawaldejjem lilek u bħalek xejn sara ħarnis flimkien qalbi sara ħartan f'ta' żmien bdejna bħal-ħbib sibna lilha b'gawdija ġenna għalina tnejn sara ħarwar tal-ġnien sara ħarwar tal-ġnien għax jiena dejjem lilek ħabbejt qalbi